L-aħħar storja li se naqra llum fil-ktieb l-istejjer tar-Ronnie tal-Professur Joe Friġġieri jisimha Qmies u qalsiet. Għaddew 6 xhur minn ir-Ronnie kien qagħad bil-qiegħda nofsu stordut fuq dak il-bank fl-għalqa tal-bandli u kaxkar iż-żeba friska ma' ħwejġu. F'tibdila inqas xi jilbes wisq ma kienx baqalu u Doris kienet il-sena tgħidlu li kellu bżonn jixtri qmies u qalsiet. Fl-aħħar qataħħa li jisma' minnha. Saq wara traffiku lejn tas-Sliema, ipparkja 7 mili bogħod kważi San Ġiljan u għaġġel lura bil-mixi lejn il-ħanut tal-ħwejjeġ li kien għadu kemm fetaħ faċċata tal-baħar. Wasal arqan xraba, avolja kien il-bard u x-xita kienet ditqattar irqiq minn sema miksi sħab. Il-ħanut kien armat sewwa u mimli nies. Mid-dera qabad, tenna Ronnie minn taħt l-sin lill-ġuvni Taljan li kien qed iħares lejn il-vetrina. Come? Qallu li ieħor b'nofs bissima. Ir-Ronnie kompla jixxotta l-araq mill-komma tal-qmies. Min jaf iżomx mal-Juventus, ħaseb f'qalbu. U daħal ġewwa fl-ambjent frisk, miksi bl-irħam illustrat u mdawwar bil-mirja. Resaq fuq raġel bil-uniformi, bl-arma lewn id-deb fuq il-beritta u talbu jimsaħ il-qiegħ taż-żarbun fuq tapit oħxon mifrux bejn żewġ pjanti tal-palm. Dawk ta' veru? Rid ikun jaf ir-Ronnie. X'inhuma? Staqsih ieħor. Dawk il-palmiet. Le, tal-kartun, wieġbu r-raġel tal-uniformi. Jużawhom kull sena fil-preżepju ta' San Girgur. Ir-Ronnie ma setax jgħid jekk li ieħor kienx qed jitkellem bis-serjetà jew jgħaddih biż-żmien. Ħallih idawwar wiċċu u resaq lejn waħda mill-palmiet biex jaqta' l-kurżità. Rieħor raħ mill-mera u dar fuqu bħal seqer. Messiex! Qallu bleħen żor. Qisu qabdu jisraq. Ir-Ronnie olla jdejh il-fuq u reġa' mar iħokk iż-żarbun fuq it-tapit. X'ġejt tagħmel hawn? Staqsih ir-raġel tal-uniformi. Ġejt nixtri. Il-pjanti mhumiex għall-bejgħ. Jien mhux pjanti rrid. Mela xi trid? Qmies u qalsiet. Itla fuq minn dak it-tarax. Żomm mal-lemin u tħares lura intu tiela. Kien hemm tarax tal-ħadid jimxi waħdu. Ir-Ronnie rikeb fuq l-ewwel tarġa u sapruħu fuq. Ftar fit-taraġġ ra raġel jitħaqlu b'idu mollija, donnu qed jistiednu jixtri. Proset x'ħanut għandkom qallu r-Ronnie. Ir-raġel ma weġbux u baqa' jitbissem b'idu mollija. Anki dan tal-kartun gerger waħdu, din id-darba ma kellux dubju. Wara ftit resqet fuq u tfajla twila li jibsa ġakketta ħadra u dublet qasir. Fuq il-pavru kella isimha. Can I help you? Staqsitu. X'kombinazzjoni staġeb ir-Ronnie. It-tfajla baqgħet tħares lejh. What do you mean? Jismek bħal mara tiegħi, Doris. It-tfajla ħasbitu sejjaħu l-konfidenza u sejħet lil ta' fuqha. X'għandek bżonn? Staqsih raġel qasir leħnu rqiq bil-mustaċċi. Għandi bżonn qmies u qalsiet, għax siċċurilu qad bil-qiegħda fuq bank imċappas u ħadd iż-żeba miegħi. Ir-raġel tal-mustaċċi emes lit-tfajla tal-ġakketta ħadra u qalilha minn taħt l-ilsien. It's okay, I'll look after him. Għajnejn ir-Ronnie reġgħu waqgħu fuq iż-żewġ palmiet. Imma ftakar f'dak li qallu r-raġel tal-bieb u dawwar wiċċu n-naħa l-oħra. Ara toġbok xi ħaġa minn dawn qallu tal-mustaċċi, waqt li firixlu qudiemu 6 par iqliet u 4 qomos. Ir-Ronnie qabad qalsiet blu u qmies iċċangjata. Dawn, qallu. Ara idħol hemm, ara kif jiġuk, qallu l-ieħor, u jekk jogħġbok iddumx għas-senagħlqu. Ir-Ronnie niżel 4 tarġi d-dojoq
Fetaħ portiera sewda, niżel 4 tarġiet oħra, xejn id-dawl u beda jbiddel. Fittex imqar musmar ma xiex idendel ħwejġu, imma ma sabx. Fil-post fejn darba kien hemm grampun, issa kienu jidhru biss 2 toqbiet fil-ħajt. Kien se jitfa' kollox fl-art. Imbagħad iddeċida li jiftaħ tieqa u jdendel kollox magħha. Il-qmiż ġietu wiesa' baħar u l-qalziet ma setax jidħol fih. Daħħal zaqqu kien felaħ biex jipprova jaqflu, imma għal xejn. Reġa' prova darb'oħra u spiċċa biżżib f'idu. Issa ħjar, gerger waħdu. Dak il-ħin instema' leħen ta' tfajla fuq il-loudspeaker titkellem bil-Malti iżu Ingliż u bl-Ingliż ma tafx fattaw. Sinjuri, dan il-ħanut se jagħlaq minn hawn 5 minuti oħra. Jekk jogħġobkom ħallsu u ħorġu. Ladies and gentlemen, this shop will close in 5 minutes. Please pay and leave by the main door. Bufura riħ li nefħet f'daqqa fetħet it-tieqa beraħ u r-Roni raħ wejġu neżlina l-isfel. It-tawwa li mwerwer għal ġo x-xaft u rom jindifnu ġo mikser tas-siment. Għal ġakulatorja ħares lejn il-mera u beda jibki. Sinjuri, dal-ħanut se jagħlaq issa, jekk jogħġobkom oħorġu minnu fih. Ladies and gentlemen. Wara ftit intfew id-dawl u r-Roni sapruħu fid-dlam ċappa, donnu f'ċella taħt l-art. Sema lin-nies ħerġin, sema li l-ħna ta' tfajliet iselmu lil xulxin, sema li xi ħadd iċeħċeħ iċwiefet u beda jgħid kemm jiflaħ biex ma jħalluhx waħdu. F'kemm trott salib waslu sewċi rġiel. Dak tal-uniformi li laqgħu fil-bieb u l-ieħor tal-mustaċċi li taħ il-ħwejjeġ. What the hell? Esklama tal-mustaċċi. Ara tal-bima għadu għaw, kompla l-ieħor tal-uniformi. Can you tell me? U oħraġ minn hemm ja Ġurdin. Sewa ħsibt jien, int ħallil dak li int. L-ewwel tfajt għajnejk fuq dawk iż-żewġ palmiet u issa kont qed tipprova tinqafel ġewwa biex meta jeħroġ kulħadd tinżel tisraqhom. Imma rralek ta'. Skużawni, temtem ir-Roni, kif nista' nisraqhom jekk m'għandix ħwejjeġ? What's he talking about? Kompleta l-mustaċċi li f'daqqa waħda donnu nesa l-Malti u beda jitkellem bl-Ingliż. Dendilt il-qmiż u l-qalziet mat-tieqa u waqgħu li għal-isfel. Good grief! And how did you manage to do that? Għaf li veru mbeċilli ġbin ta' fenda tal-uniformi. Ħallil u mbeċilli dak li jint. Issa s-sena għamlu. How would I know? Wieġbu tal-mustaċċi. Ngħidlek jien x'nagħmlu. Nisilfuh xogaman qadim minn dawk li qed jużaw biex naħslu l-art u nibatu ħed-darb tal-linja. Jekk għada ma jiġi xi ħallas tax-xogaman, inċemplu l-assa. Ħares ftit, anke l-qalziet tagħna qatta. Fejn hu żib? Temtem minn Roni, ma nistax naqflu. I think we should call the police right now, kompla tal-mustaċċi. Mhux issa, Pawl, isma' minni, mhux issa, inkella nċabsuha sa nofs il-lejl u nitilfu l-partita. Għamel kif qed ngħidlek u tara kif għada jiġu lura. Okay, let's do that. L-ieħor ġab xugaman kbir u ranġo b'dajsa ta' Malta bil-veduta ta' Sant'Angelo u tawlu jilbsu. Ara ma jfettillekx tħares lejn il-palm minn tuħireċ, għax brasek idur, wissieħ waqt li għamillu 7 u mamnieħlu. Ma tistawx issibu li qmisu qalzit jiġuni u ċemplu lil Doris biex iġġib l-flus. Rajtu Pawl, kien qed jieħu konfidenza ma' waħda mit-tfajliet jew wiċċ ta' Maħmud. Le, Doris tiegħi mhux Doris tagħkom. U kif tafa lil Doris tagħna, if I may ask, għallu tal-mustaċċi li mid-dera lil Doris l-oħra kien jafa sew, imma l-ieħor qatalu kliemu. Lest? Iva. Ħatfuh minn daru, niżluh mit-tarax tal-emerġenza u mbuttawh barra fix-xita. Żewġ turisti, raġel u mara li kienu qed jistkennu fuq il-bankina,
Baqgħu iħarsu lejh bħalqhom miftuħ. Shoplifting fisser ir-raġel, caught red-handed. Serves him right, komplit il-mara. Ir-Roni rass ix-xugaman ma' qaddu u mexa bħal soldat b'geddumu molli. Meta wasal ħdejn il-karozza, ftakar li ċ-ċavetta kienet fil-but tal-qalsiet.